Trakk li kien ħireġ wrong way minn triq il-Karmnu lejn triq il-Kbira f'San Ġiljan ġibet parti minn arkata storika u ħajta residenza privata f'din il-kantoniera. Il-każ li seħħ issib filgħodu ġab il-kundanna ta' bosta li qalu li dan hu sintomatiku għall-infern li għaddej minnu l-Ġiljaniżi minħabba l-iżvilupp essaġerat fil-parti l-antika ta' San Ġiljan. Bħalissa għaddej l-kostruzzjoni fuq 4 djar fl-istess ħin f'nofs triq il-Karmnu. F'kummenti lil Net News, is-Sindku ta' San Ġiljan Guido Dalli spjega li meta s-sidin jew il-kuntratturi japplikaw għal permess ant il-Kunsill lokali, dan jingħata la darba l-kuntratturi jonaraw qatta tal-bit tal-Kunsill bħall-użu ta' trakkijiet żgħar f'toroq dojoq. Għalkemm evidenti l-ksur sfaċċa ta' dawn it-talbiet, dan li qal li l-Kunsill m'għandux ir-riżorsi li jinforza bħal jibgħat il-gwardjani lokali jispezzjonaw. L-infurzar hawnhekk irid isir mill-Pulizija u mill-Leża. Iżda minkejja bosta talbiet tal-Kunsill, dan mhux isir biżżejjed. Il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan diġà kkomunika ma' ta' kuntratturi li jibgħatu inġenji kbar fi triq dejqa bħal triq Sant'Angelo, bil-konsegwenza li kisru għal kollox lil ħam tat-tarax tat-tsundir tal-Knisja tal-Absi. Minkelli ġew ippreżentati ritratti lill-Pulizija, dawn naqsu li proġedu għaliex riedu li jitilgħu jiġdu dawk li ġibdu l-istess ritratti. Is-Sindku ta' San Ġiljan temm jgħid li l-Kunsill Lokali se jkompli bil-ġieda tiegħu li kemm din il-parti tal-arkata storika u t-turġien tal-irħam tal-Knisja tal-Absi għandhom jibnew mill-ġdid bl-ispejjeż jitħallsu mill-kuntratturi rispettivi. Min-naħa tiegħu il-kappellan tal-parroċċa Dun Claude Portelli il-menta ma' Net News dwar kif iċ-ċentru storiku tal-lokalità irrenda f'sit wieħed tal-kostruzzjoni. Għalli għalkemm issa hu kważi tard biex iċ-ċentru storiku jiġi preservat, appella l-kuntratturi l-ħaddiema biex jirrispettaw l-ġirien f'ħidmiethom. Tembel irrimarka li l-flus jikbu kull sfer tas-soċjetà, bir-rejba tirkeb li s-senjur jikseb kull roħna tal-gżira.